Il-Partit Nazzjonalista qed juża diversi għaqdiet biex imorru kontra n-nomina tal-Gvern għall-kariga ta' Prim Imħallef. Ewlenin fosthom hija l-Fondazzjoni ta' Defni Karwana Galizja li tkellmet dwar l-imħallef Consuelo Xerri Herrera u sostniet li matul il-karriera tagħha bħala maġistrat kellha każijiet fil-qorti li nataw lil ħaddieħor. Intqal li fl-2017 il-Kumitat tal-Ħatrit Ġudizzjarji kien irrifjuta n-nomina ta' Xerri Herrera mill-Gvern għall-kariga ta' mħallef. Din il-fondazzjoni komplit tajt li l-Gvern innomina għat-tieni darba fl-2018 u kien hemm li nħatret imħallef. Sostniet li n-nomina b'suċċess teħtieġ l-appoġġ ta' żewġ terzi tal-membri tal-Parlament. Sa dan it-tant anke l-Kamra tal-Avukat il-ġimgħa ħarġet stqarrija tikkritika l-Gvern wara li kkomunika n-nominat tiegħu għall-kariga ta' Prim Imħallef.